Il-President tar-Repubblika tal-Kosovo Atifete Jajaga tinsab Malta għal żjara qasira fejn qed tmexxi delegazzjoni kummerċjali biex ikunu esplorati opportunitajiet għal kummerċ bejn iż-żewġ pajjiżi. F'dan l-isfond, it-tnejn filgħodu se jkun iffirmat ftehim fil-prinċipju bejn il-Kamra tal-Kummerċ, Intrapriża u Industrija ta' Malta u l-Kamra Ekonomika tal-Kosovo. Il-ħadd wara nofsinhar flaqa privata fil-Palazz ta' San Anton, iż-żewġ presidenti iddiskutew fost oħrajn ir-relazzjonijiet bejn iż-żewġ pajjiżi, b'mod partikolari kif Malta se tkompli tkabbar l-impenn tagħha sabiex tgħin lil Kosovo fit-triq biex tissieħeb fl-Unjoni Ewropea. Iż-żjara tal-President tal-Kosovo tissokta it-tnejn blaqa kummerċjali, forum dwar il-vjolenza sessuali waqt il-konflitti u l-inaugurazzjoni ta' monument lil Madre Teresa li jingħata minn Atifete Jajaga lil President ta' Malta bħala rigal lil poplu Malti waqt iż-żjara fil-Kosovo. Fiż-żjara statali li l-President Koleiro Preka għamlet fi Pristina fi frar li għadda kienu diskussi l-iffirmar tal-Stabilization and Association Agreement bejn l-Unjoni Ewropea u l-Kosovo kif ukoll għal liberalizzazzjoni tal-viża bejn iż-żewġ naħat.